Wieħed mill-enġiniera tal-Ene Malta li l-erba' flaxija weġġa fi splużjoni f'substation tal-korporazzjoni jinsab fil-periklu li jitlef ħajtu. Il-ħaddiem li għandu 54 sena u huwa minn Naxxar sofra minn ħruq estensiv. L-inċident seħħa l-ħabta tas-7:10 ta' flaxija fi triq Santa Margherita, kantuniera ma' triq Dinglif ta' Sliema. Il-ħaddiem kien flimkien ma' inġinier ieħor ta' 48 sena mill-Mosta jagħmlu xogħol ta' manutenzjoni pjanata fuq transformer fis-substation. Kien fil-ħin li s-substation kienet se tinxtel meta seħħet l-isplużjoni, biż-żewġ ħaddiema joħorġu jiġru l-barra bil-ħwejjeġ jaqbdu. U ma nataw l-ewwel għajnuna minn tabiba li toqgħod fil-viċinanzi sakemm fuq il-post waslu żewġ ambulanzi. Waqt li l-ħaddiem minn Naxxar jinsab fil-periklu tal-mewt kawża ta' 45% ħruq, il-ħaddiem ieħor qed isofri minn ġrieħi serji iżda jinsab f'qagħda stabbli u mhux fil-periklu tal-mewt. Nifhmu li malli sar jaf bl-inċident fl-isptar mar personalment il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.